id-dija ta' bajja Maltija mżejna b'kull żmien. Xemx donna tmelles il-bahar kaħlani dieta id-dawwar u sebbaħ l-olin. Mdawwar bil-fwieħa tal-fjuri lussata ngawdi jislim la safari pesbsu iħabru il-miġja tal-ħodwa Maltija ġmien il-ħolqien. Għalkemm il-bajja ta' Taslima mhix magħluqa bħal dik tal-Għadira, il-mixja max-xatt li tibda mill-Gżira u tibqa' sejra sa' Dragunara jew aħjar sal-Ponta ta' Pembroke hija waħda mill-isbaħ. Iż-żewġ tibliet immissu ma' xulxin Taslima u San Ġiljan sa' 70 sena ilu ma kienu xejn ħlief raba u xari. Għall-ewwel bdew jiġu żviluppati bħala post ta' villiġġatura. Illum post modern ta' abitazzjoni regolari, turistiku u kummerċjali. Għal ftuħ ta' xatt daqshekk kbir biex iħarsu din in-naħa tal-gżira mill-għadu kellhom bil-fors jinbnew fortifikazzjonijiet mill-aqwa. Il-fortifikazzjoni ewlenija ta' żmien il-Kavalieri hija l-Fortizza ta' Tinje, fuq dik li hija msejħa Ras Dragut. Dan l-isem ingħata għax kien minn hawnhekk li Dragut attakka lil Forti Santirmu fl-assedju tal-1565. Jingħad li Dragut inqatel hawnhekk b'ġebla sparata lejn l-inħawi. Il-pjanta tal-forti kienet tal-inġinier Franċiż Tinje. Miegħu kellu lil Malti Toni Kakija. Ix-xogħol beda fl-1792 u tlesta fl-1795. Mad-dawra it-torri kellu 25 kanun. Fi żmien l-Ingliżi din il-fortizza mbagħad inbnew sensiela ta' barracks għas-soldati li kienu stazzjonati f'Malta. Fl-1876 l-Ingliżi bnew il-fortizza magħrufa bħala Fort Sliema f'Ar-Iddud. Wieħed jista' jgħid bla dubju li l-parti magħrufa bħala Ar-Iddud
hija l-qalba ta' taslima l-aktar magħrufa mill-Maltin. X'aktarx li l-isem Għar id-Dud ġej minn għar li hemm f'xatt il-baħar. Dan il-għar kien jissejjaħ ukoll Għar Lume għal wieħed eremit li kien jgħix ġo fih. Hawnhekk wieħed jista' jara b'ħasra kbira il-fdalijiet tax-xalet, il-post ta' divertiment li għal ħafna iġib memorji ta' nostalġija ta' snin 20, 30 u 40. Fil-fatt, ix-xalet infetaħ f'Mejju tal-1926 u għal ħafna snin kien il-Mekka ta' dawk li jħobbu d-divertiment tas-sajf. Sal-lum għalkemm immermer għadu wieqaf, monument ta' tifkira ta' żminijiet sbieħ tal-imoddi. Sew blartu l-bahar, jimbik niftaħar, għax post fl-istorja dejjem inżammej. Ġrajitek zbin il-kavalli nibdew, għax daw bnew torri San Ġiljan. Kontadek fira, immissa kbira, siġmil tabel, fuq wiġ bahar kahlan. Taslima lik, taslima, taslima, slima lik, ġellilek irritnati, taslima rritnati. Taslima lik, taslima, ħallin infaħrek trik, il-telfonija b'kollox, intarni kull marri. Intandek storja, mimlija glorja, kull kamp sportiv li joffri il-pajis. Bil-futbol, flammu l-waterpolo sir, il-ġawra u l-axqa ta' kulħadd. Minnek taslima, m'għandix indima, twelit slimis li lek ma nibdlek ħadd. Taslima lik, taslima, taslima, slima lik, ġellilek irritnati, taslima rritnati. Taslima lik, taslima, ħallin infaħrek trik, il-telefonija b'kollox, intajtni kull marri.
Ma jistax jonqos li bħala post ħdejn il-baħar ta' Sliema jkollu t-tim tal-water polo tiegħu. Din is-sena is-Sliema Aquatic Sports Club qed ifakkar il-75 anniversarju mit-twaqqif tiegħu. Għalkemm kien minn żmien qabel li l-għawwiema kien jiltaqgħu fi Sliema Point Battery. Fl-1932 il-klabb ħal isem preżenti tiegħu, għax qabel kien magħmul minn 3 timijiet. Ta' min jgħid li fil-bidu il-klabb kellu barrakka li kienet tiżarma fix-xitwa biex ma joħodix il-baħar. Is-Sliema rebħu l-kampjonat għal 21 darba, il-Kitikola Cup għal 7 darbiet u l-White Label Trophy għal 6 darbiet. Is-Sliema kellhom bosta plejers magħrufa li uħud minnhom lagħbu wkoll mat-tim nazzjonali. Don't shoot straight away. Don't shoot until I say.